Il-Gazzetta Kulħadd żvelat li fl-aħħar jiem xi deputati nazzjonalisti tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li kienu sejħu lilhom infushom bħala Blue Heroes, iltaqgħu minn wara dar il-kap Bernard Grech biex jiddeċiedu kif se jżidu l-pressjoni fuqu u jassiguraw li jsir biss dak li jridu huma. Il-Gazzetta Kulħadd tirrapportat li l-ispirtu tal-laqgħa mingħajr il-kap kien li għalkemm Bernard Grech b'mod ġenerali qed isegwi dak li jitolbuh tal-fazzjoni Busuttil, hemm moqsma fejn qed jippretendu li jkun aktar aggressiv fl-attakki tiegħu u għamluha ċara li jekk ma jiġrix hekk, Bernard Grech għandu jistenna anki pressjoni fil-pubbliku. Fuq qudiemnet f'din il-laqgħa kien hemm Jason Azzopardi li kien hu li ħareġ b'tal-Blue Heroes. Fil-laqgħa tqal li huwa importanti li kontinwament Bernard Grech jiġi nfakkar min poġġi hemm u għaliex. Il-Gazzetta semmiet kif bħalma deputati ta' Busuttil ma ħallewx lil Bernard Grech jagħmel rixafel kif xtaqgħu fix-Shadow Cabinet, lil Grech mhux se jħalluh jitlaq minn dak li wieħed biex ħapost Adrien Delija fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Xhieda tal-klima turbulenti fil-Partit Nazzjonalista ħarġet meta ġurnalista Times li bosta jiddeskrivuh bħala qrib ħafna ta' Jason Azzopardi, il-ħamis filgħodu mar jafas lil Bernard Grech fuq Pier Portelli u Adrien Delija. Ftit wara taħt wissija fuq il-blok tiegħu l-ex-chief of staff ta' Austin Gatt, Manuel Delija. Fil-fatt fil-blok tiegħu l-esponent tal-Occupy Justice u Republika irrefera l-dak li wieġeb Bernard Grech fuq Adrien Delija u Pier Portelli u qal li jeżiġi aħjar minn Grech. Imbagħad filgħaxija Bernard Grech mar ukoll quddiem Kastilja jixel ix-xemat u jippolitiċizza l-COVID-19 f'mossa li tfakkar fl-inizjattivi tal-Occupy Justice. Is-sorsi tal-Gazzetta Kulħadd viċin il-Blue Heroes spiegaw ukoll li din il-ġimgħa kienet biss l-ewwel twissija f'każ li Bernard Grech jaħseb li se jinsa min poġġi hemm. L-istess Gazzetta verifikat ma' sorsi fid-dar ċentrali li qalu li jinsabu sorpriżi bl-attitudni tal-kap meta wieħed jiftakar li Bernard Grech anki fuq ir-rixafel kien kostret iċedi u fuq kollox aċċetta li daħħal lill-idolu tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, Richard Kakija Karwana, fl-istrateġija tal-partit. Intant bilan li jintogħob ma' tal-establishment, il-ħamis filgħaxija Bernard Grech talab li jitneħħa kull ħsieb li jibdew proċeduri interni kontra Simon Busuttil wara li dan bina kampanja bbażata fuq kalunja u l-gidba igrant. B'reazzjoni għal din l-aħħar mossa f'ġimgħa li indikat kemm il-kap nazzjonalista kellu qidu milwija biex jagħmel eżatt dak li jrid l-establishment, fis-qarrija l-Partit Laburista ddikjara li jekk qatt kien hemm dubju min imexxi fil-Partit Nazzjonalista dan inqata' fl-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista. Ġi sostnut li Bernard Grech huwa l-ostaġġ ta' min poġġieh fil-kariga.